Botta u risposta ser jiġu wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonella bħala jisemmilkom jagħtikom merħba l-10 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Illejla ser ikolna programm differenti ħafna minn dak li drajna nagħmlu s-soltu. Vera li t-tema prinċipali ser tkun il-logħba Milan Juventus illi għandna nhar is-sibt li ġej fis-sitta ġewwa San Siro. Biss ukoll ser nitkellmu fuq iż-żewġ logħbiet l-oħra li sew Milan u sew Juventus kellhom il-bieraħ fil-għaxija. U kif qegħdin taraw illum għandna żewġ ċuċuħ relattivament ġodda qed ngħid tant ilna narawhom milli ormai saru pjanta stabbli tan-netwerk tal-Kamra Sportiva. Dan għaliex illum għandna żewġ YouTubers uffiċjali ta' Milan u Juventus ma' fuq il-panel, jiġifieri Clayton iċ-Ċomba Zammit u Mark Xkembri li ġew nixtieq nirringrazzja il-lejla ingħaqdu magħna. Naturalment, min jixtieq jgħid tiegħu fuq dak kollu ħan iddiskutu l-lejla jista' jagħmel dan billi iħalli l-kummenti tiegħu fis-sezzjoni illi għandna marbuta ma' din ix-xandira. Biss qabel ma nibdew il-programm l-allum għandna l-logħbiet Ewropej nagħtu naqra ħarsa lejn ir-riżultati illi kellna sew mill-UEFA Europa League kif ukoll mill-UEFA Europa Conference League. UEFA Europa League, kif qegħdin taraw hekk fuq il-grafika, rebħa imqansħa ħafna għal Manchester United fil-ferma tiegħi li kont qed nara l-logħba u sinċerament stennejt naqra żjed mit-tim ta' Erik ten Hag, 3-2 ġewwa Ċipru. Lazio miżmuma fid-dura ta' xejn b'xejn għand Sturm Graz, PSV Eindhoven rebħa tajba 5-1 ġewwa Zurich u Real Sociedad li tirbaħ 2 b'xejn fil-Moldavja għand Sheriff Tiraspol. UEFA Europa Conference League, Gianluca Scamacca, protagonista għal darb'oħra hekk kif West Ham jirbħu 1 b'xejn ġewwa Brussell, Nizza tirbaħ 1 b'xejn kontra Slovenko u l-Balkani jirbħu fis-98 minuta ġewwa it-Turkija f'Sivasspor. Riżultat ta' 4-3. Infakrukom ukoll illi matul il-programm tal-lejla nkun qed naġġornawkom fuq diversi logħbiet mill-fosthom Roma Betis u Arsenal Bodo Glimt mill-UEFA Europa League kif ukoll mill-UEFA Europa Conference League Hearts Fiorentina. Barra minn hekk ukoll bħalissa m'għaddejjin l-logħbiet mit-tieni round tal-Grand Prix dinji tad-darts fejn bħalissa il-logħba bejn Martin Lukeman u Ross Smith attwalment il-logħba waslet biex tispiċċa. Martin Lukeman qiegħed ġissettijiet minn fuq kontra appuntu Ross Smith. Iżjed il-lejla wkoll ikollna logħbiet bħal dik tas-sid numru 1 Gerwin Price kontra Joe Cullen u Nathan Aspinall kontra Dan Nobbert u probabbilment sakemm jibdew aħna nkunu diġà spiċċajna. Mela, kif qegħdin ngħidu llum il-programm se jkun maqsum fi 3. Fl-ewwel parti se nitkellmu dwar Chelsea Milan, fit-tieni parti dwar l-logħba tal-bieraħ li kellhom Juventus kontra Maccabi Haifa, u mbagħad nitkellmu fuq Milan Juventus. Prattikament ser ikollna taħlita tal-programm Mixzone u l-programm Botta u Risposta llejla. Għaldaqstant nintroduċu l-ewwel logħba dik bejn Chelsea u Milan u mbagħad nibdew nitkellmu dwarha. Mela, ċomba, ħanibdew bik. L-ewwel nett merħba lura merħba fuq Botta u Risposta. Assistejlek merħba lura xormaj qegħdin narawk darbtej fil-ġimgħa u wkoll xorta merħba lura x'Botta u Risposta ovvjament ilna ma nkun fih mis-sena l-oħra mill-istaġun li għadda. Allura merħba lilek u merħba wkoll il-Mark li għalissa nsellimlu fis-sitta ma sellimlu. Merħba. Nitkellmu
Pero. Merba l-tnej li jintom. Grazzi tal-li lejla qiegħed magħna. Mela, nibdew nitkellmu naqra fuq il-logħba Clayton, nħalli naqra l-mikrofonu f'idejk. Hemm ħafna xi tajt fuqha, hemm ħafna xi tajt fuqha. Naf li kienet telfa naqra kera, ma insomma, ħan nisimgħu naqra x'għandek xi tajt. Jiena għalija nħoss li kienet telfa umiljanti, onestament, mhux għax tlifna titgħab xejn imma il-mod kif ġiet. 3 goals da polli kif jgħidu t-Taljani literalment l-ewwel goal. Issa qed tara meħla tiġiġ li tfajtilhom naqra smid biex jieklu u qed iduru fin-nos ma jfossi jagħmlu bil-ballu sakemm Fofana qallhom għawjiet ta' pum. L-ewwel goal ma' Chelsea ovvjament kellu jagħmlu kontra l-Milan bil-fors. It-tieni goal Tomori naħseb li mal-iskola u reġa' beda miljarwan għax kif ħarab Aubameyang literalment jimxi meta daqqiegħed qudiemu għadda minn warajh. Jien ma nistax nifhem kif tista' tagħmel baħna nagħta bħal dik, onestament. Issa jina Tomori nħobbu mens, però il-bira kienet l-alloba tiegħu kemm ilu mal-Milan, onestament. Dan is-season mhuwiex ikun l-istess fi Kaja Tomori ta' snin ta' qabel, onestament jiena mhux noqgħod niddejjaq ngħidha. Mhux qed naqlalu laqqas xejn ovvjament huwa difensur tajjeb ħafna, però maħniex qegħdin naraw it-Tomori li rajna fis-snin ta' qabel s'issa u l-bira kienet l-apoteosi biex ngħidu hekk. U t-tielet gowl imbagħad ovvjament Ballo Touré naħseb li nesali xogħol huwa l-left back. Maurice James talament għallu bye. U ta' Taruzano komplewru kemm gowl birax fuq il-lasta tiegħu. Veru li minn taħtu però naqas mhux tagħmel hekk, ta' tolli dik isek seri toilet. Prova ħtaf almenu panċi għall-balluni. Mill-bqija m'hemm xi tajt lif onura Chelsea. Mertu ta' Chelsea, però grazzi ir-rebħa kienet b'diżmeri totalment għax ma stax nara kif torroġ li bil-Malti. Għaspeċi onura Chelsea x rebħu rajt, però għamlu li riedu għax aħna ħallejniju. Mela, nara kemm xejn kazzati jiena Clayton. Il-logħba li kellkom il-bieraħ nintik raġuna xi telfa kera imma ismani, il-grupp għadu miftuħ, Il-grupp għadu miftuħ, mhux qed ngħid li ninkazzat, Delus ħafna. Kien hemm ħafna injuries veru u jiena stennejt telfa, ħa nitkellem straight. Biex jien ngħidlek qed nistenna telfa, tkun waħda mitqamar. Però jistennejt telfa ma mhux b'dak il-mod. U mhux għar-riżultat. Għal-mod kif saru l-gows. Għal-mod letteralment kif dawn għamlu lezzjoni tal-futbol fuq il-Milan. Ma n'għandix għalfejn id-deq ngħidha. Issa, veru, grupp għadu miftuħ xem il-Salzburg 5 punti, aħna u Chelsea 4 u id-Dinamo Zagabria b'3. Pero, il-logħba li aħna jmissna ma' Chelsea. Veru li suppost, ħajkonna lil-Teo, suppost ħajkonna l-Messias, mux ħajnbidlu ħafna affarijiet, imma għalmenu ħajkonna right winger postu, u mux miskin Krunic illi dejjem jibla il-kanen ta' fejje labda, da suppost huwa medjano ta' bitlieta qatt ma laba, daqqa jlab midfielder ċentrali, daqqa trequartist, daqqa left winger, sanka right winger, anka right back labu, ma xo joqsu jilaf ta' Taruzano forsi. Għax miskin, letteralment kullim kien jilabda, allora forsi għal darba sta, kemm mal-Juventus, suppost, u kemm mal-Chelsea, suppost, għax tant għandna injuries, grazzi għall-Egli, sabad naslu għali, ovvjament, Messias għandu jkun irkuprat. Però l-bqija, xorta, ta' Taruzano Gowler ħanelabu, illi, alright, jimminix najt li huwa Gowler ħasibran. Etnara l-marki tħaq, pero naħseb Clayton għandu raġuni, għalix minn Jina li bqanajda li jusaxħa. għandek il-famuża frażi, bdew ġejjin l-ġeris. ħanasal fil-fatt li għax kien nitkellmu fuq Milan Juventus saraħ moħħu kliem qiegħda miktuba biex ngħidha għax ma nistax ovvjament ma ngħidix. Le, fil-fatt ġo poġġejt anke fil-video ta' nhar it-tnejn li għadda u anke fil-diversi videos li qed tagħmel u li fil-fatt nixtiequ okkażjoni nissuġġerilkom ukoll biex iżuru iċ-channel ta' Clayton Milanista Maltese għaliex hemmhekk ukoll l-analiżi. Kulli kazzat iżjed. Hemmhekk inkun kazzata xi hemmhekk qed nitkellem eżatt wara l-logħba. Il-bieraħ eżempju għamilt il-video għajjim mejjed naħseb il-lideru għajnejja li għajjim mejjed letteralment għax ovvjament il-logħba ma kienitx il-logħba li tant żommok sal-aħħar minuta bi pjaċir. Allura spiċċajt l-aħħar kwarta sejjer ħadd ispiċċja. Saffa ref.
Saffar xorta, naqlaw ieħor nistgħu. Saffar, għambagħad kif spiċċat xinġejt biex nixbet il-video il-mara qalt li taf li tidher benas, x'nagħmel ferħan, ta' ferħan minn iżguru. Għalta hemmhekk meta kun qed nagħmel il-post match reaction eżattament wara l-partit, ovvjament bħalma kemm il-darba għamilt anki għall-kamra sportiva, però l-ewwel ma nagħmel dejjem intella tal-YouTube. Hemmhekk ovvjament inkun nista' noħroġ iktar dak li nkun irid ngħid eżatt, bażikament. U ovvjament, jien personalment nittama li minn keda u l-videos qed jaslu bit-Taljan, min jaf forsi anki jaslu anki player minn. Dik il-ħolma tiegħi jifhimni. Jien nipprova bħalma taf inti inti nafla fl-segwini u napprezza ħafna u bħalek ovvjament nixtieq ngħid grazzi naf li ħanoħroġ barra mis-suġġett imma nixtieq ngħidha grazzi lil kull min qed jidħol jagħmel subscribe fuq iċ-channel kemm Maltin u anki Taljani għandi Taljani wkoll qed nagħmlu pjaċir ħafna mhux għax għandi Taljani imma sempliċement forsi jien nexxi nasal għal dak li qed tgħid inti. Bħalma tafu jien nkellem il-players dirett biex forsi xi darba darba jagħmlu li sorpriża x'ħadd minnhom jirrispondini mqar jibatni insaq il-ħas tal-marsa ħaflok ngħidha bil-Malti pur. Imma għalmenu ngħid dal-muntun jaf bija jaf li hemm baħnan isegwihom joqgħod jinħanaq u jżeggek biex ngħidu hekk. Pero niġu naqra, nerġu marru lura l-logħba. Ċista telfa, pero taħseb li Pioli se taħareġ aħjar bħala formazzjoni fid-dawl tal-limitazzjonijiet li kellkom? Le. Jiena żewġ affarijiet biss għandix ngħidlu l-Pioli. Il-faxxa tal-Captain għalfejn tat il-Bennaser u mhux il-Tonali, billi bir-rispett kollu, billi Bennaser ilu iktar mal-Milan ma jġibux Milanist aktar minn Tonali. Tonali huwa il-qalb tat-tim. Tonali huwa dak illi fil-ground imexxi. Għadu żgħir, għadu tifel, imma leader. Bennaser m'għandux skills ta' leader. Bir-rispett kollu lejh. Mhux qed ngħid ħażin bħala plejer għax jogħġobni immens u nispara li jġedded dak il-famuż kuntratt. Però mhuwiex captain. U l-bieraħ deret ċara. Mela qed isir corner. Thiago Silva waħdu jola, grande Thiago, li jiena lija kien il-miljor in kampo l-bieraħ naf li ħadd ma talilu, però jiena lija kien l-aqwa plejer fil-ground. Corner, daqqa ta' rasta Thiago jaħbad ma' l-ispalla ta' Tomori corner ieħor. Fuq kien hemm Bennaser, fuq. Ħares lejh. Jiena tattini corner, Bennaser jibqa' hemm ċass ħares lejn Thiago Silva. Thiago Silva jola bir-ras ta' Rosano jitfgħu corner. Ġej it-tielet corner, jerġa' jmur Bennaser, bir-rispett kollu, ma rrid inkun nabda pastas bl-ebda mod, però Bennaser konna fehda sirta. Iwa ħajmur jimmarka difensur ċentrali, bir-rispett kollu, minix qed ngħajru tagħlaq għax-xejn. Imma di jew Pioli, jew hu stess li huwa l-captain għandu jgħidlu isma' jiena ma da minix il-laħħaq. Itfa' plejer ieħor flokej. Jew immur fuq plejer għax hu jiena li hija l-captain huwa l-coach fil-ground. Immur fuq pereżempju naf ġiru, ngħidlu isma' bdilli. Immur fuq mhux Kier ma kienx qed jilgħab biex insejt li għandi ieħor imweġġa. Immur fuq Kalulu jgħidlu isma' bdilli. Immur fuq Tomori jgħidlu isma' bdilli. Għax minix il-laħħaq ma' Thiago Silva. Immur fuq Deketelare. Fih daqs il-friġġ ta' djar. Mela jmur Bennaser. Fuqu dik waħda. U t-tieni dan mhux biex jagħmel il-bdil. Għalkemm jekk veru ħarġet xi ħaġa li nispera li mhix veru, illi kif lajna t-tieni gowl Pioli dar fuq Rebic biex jidaħlu biex jibda l-warm-up ħalli jidħol fil-ground. Huwa millu ante alzati fil-verità kif dar Rebic ma sabux. Din hija r-rumel li ħarġet. Għajat lil Bonera, Bonera mar fid-dressing room jsib Rebic għadu. Jekk veru, Rebic għandu jaqla multa u Pioli għandu jaqla taqqa fuq rasu. Għax jien ma kontx indaħlu fil-ground, konna l-ħu paċenzi sa pasajr id-dar. Mela daw affarijiet jew. Da jaqla l-miljuni ta'. Jekk veru, nerġa' ngħidha, jekk veru x'bħalissa jkun hemm ħafna paroli. Però jekk veru, tista' plejer ta' dak il-kalibru fiċ-Champions League, ġo Stamford Bridge, mhux qed nitkellmu l-oratorju tal-lokal, qed nitkellmu Stamford Bridge. Tista' inti tmur għandek dik il-miljuni kollha qed tilgħab fil-Champions League, suppost emozzjona ruħek. U inti il-coach jgħidlek idħol fil-verità tkun għadek fid-dressing room. Nafx affarijiet huma. U mbagħad kontra Champions. Dawk iż-żewġ affarijiet. U ħaġa oħra. Il-Brahim Diaz il-bira kellu idaħlu qabel.
Il-biraħ kienet logħba fej kien hemm bżonn ta' aktar ġiri, kienet derek ċara li plejers twal bħal ġiru bħal Dekitelare dawk bażikament li għandna. Jekk ma jkollhomx ballun f'saqajhom, mhux se jiġi qatt. Għaliex? Għaliex iċ-Chelsea bdew jgħalqu. Mela inti trid dawk il-plejers fast. Mela ċomba minn Malta jafu Pioli ma jafx. Li jien kollu jara t-tim. Jien mill-ewwel għadd illum mhix il-logħba ta' Dekatelare. Nifhem li bdieħ, mhux problema, dan tħallas 35 miljun biex ġimgħana 32 plus li ta' bonus biex ngħid eżatt. Allura nifhimha illi dan għandu jibda. Però tmiem l-ewwel taqsima, xut wieħed fil-lasta, propju ta' Dekitelare. Umbagħad żbalja Krunic minn taħt il-lasta ta' faw anti support għal nasab bħal ballun id-dar. Għax nimmaġina li għandu ġifilu, ma nimmaġinax li sallasta ħafna iktar oli kien. Biex ma jlekx qabeż il-ground u ħadhom min joqgħod faċċata ta' Stamford Bridge. Però dan biex veru, ma insomma, dan tipo fil-halftime jiena pretendejt li nara l-menu żewġ bidliet. Jien pretendejt li nara l-Rebic u pretendejt li nara l-Brahim Diaz. Minflok Krunic li kien diġà ammonit u minflok wieħed bejn Dekatelare u ġiru. Jew indaħħal ir-Rebic lok ġiru biex inħalli, però u jibda l-ekstreker ieħor fuq il-bank l-Origi, jew Origi, għasna vezza tkun jom għazadna, minn jgħidu Origi, minn jgħidu Origi. Peress li rajna ħafna jella bimma insomma. U jew inkella indaħlu ma ġiru u neħħet trekwartista. U neqleb għal 4-2-4 jew 4-4-2. B'difiża bitlieta. Dan ma sarx u nemmen li dik kienet waħda mit-turning points tal-logħba. Għaliex iċ-Chelsea sabu t-tieni gowl u letteralment mhux sabu ma tajniulhom bħalma spjegajt Tomori meta kien għadu fil-Jarwan, u mbagħad ftit wara sar anke t-tielet gowl. Però dawk naħseb jien personali jiena kif kont nagħmel. Issa dan mill-opinjoni tiegħi u xejn. Le, mhux hekk aħna fuq kon qegħdin nitkellmu, għandna diġà għandna xi messaġġi wkoll qed inkamilleri Granda Ċomba. X'għandna sieħbi orajdew. U kon nixtieq insellem il-xer iż-żammit Reni Kassar u Ġejk Sammut illi bħalissa wkoll qed isegwuna. L-aħħar domanda li xtaqt nagħmillek fuq il-logħba tal-birħa bil-mamorra l-ewwel blok ta' riklami, però mhux fuq in-naħa ta' Milan per se nkellmek, ħankellek fuq iċ-Chelsea, plejer li għali skont tal-inqas il-Gazzetta dello Sport kien l-aqwa plejer fil-ground, qed nirreferi għal Reece James li taw 7.5. Il-kummenti tiegħek fuq dan il-plejer. Għamel goal, assist. Reece James, fil-verità, għalhekk għatlek l-għammur naqra kontra tendenza. Nifhem li Reece James ingħata t-titlu ta' miljonin kampo, però nibqa' ngħidha. Qudiemu balloture kellu li speċjalment fit-tielet gowl ma kienx jagħtem. Anke jien kont nagħmlu dak il-gowl. B'tata Rosano Gowler bir-rispett kollu leh. U balloture li fil-verità mar flok Tomori naħseb ħasbu fuq. Allura mar deħ. Faċli li tgħaddiw. Faċli tgħaddi. Fit-tieni gowl l-istess balloture kellu fuq. U naħseb li kien għadu qed jieħu il-cappuccino tal-halftime mhux qasi jafda li qabżu. Veru mhux qed immaqda lil Reece James tax, James huwa plejer enormi mhux qed ngħidu jien u mhux qed niskopri jien però hija l-verità. Biss jien għalija l-aqwa fil-ground nibqa' ngħid li kien Thiago Silva u ngħid għalfejn. L-ewwel azzjoni propizjaw kif għandna tliet daqqiet taras fi tliet corners. Grazzi għal Ben Nasser il-kapten li baqa' jħares leh. U barra minn hekk kull pallun li nataw iċ-Chelsea fid-difiża Thiago ħadhom kollha. U dan ngħid grazzi lil Silvio Berlusconi tal-li għaxbu jċedjulna lil Paris Saint-Germain 10 snin ilu. Kemm lilu kemm il-Libra. Dak nibqa' ngħidlu grazzi għal omorna għax għamilna 8 snin mingħajr Champions League, waħda mill-affarijiet kienu il-beħ ta' Thiago u Zlatan Ibrahimovic. Mela għandna iżjed kummenti hawnhekk jirrispondi l-YouTuber ieħor tagħna. Chris Kopajt fej qed jgħidlek Origi bomba tuħ ċans għax aħna rbaħna bis-saħħa tiegħu. Football without Origi is nothing. Rodri Cardona jien dawk il-kornis ma nistax nifhem dejjem ikunu moħlija benna Seru Tonali u Kyle Patch Ċombal King. Kumment forsi finali
Qabel ma mmorru għal break ta' reklami. Mela, ovvjament nselli għalihom it-tlet persuni li batulna, ċoħe sija Chris, xanna King, Kyle Patch, King Daqsi, u Rodrik Cardona illi u by the way daħlenna ieħor minant dak li ma nafx ngħid ismu, dejjem tajdu tajdu skużani ma nafx ngħidu. Korrespondenti tagħna nsellimlu wkoll minn hawnhekk. Għalhekk għax naf li l-aħħar darba spjegajt li għadtek skużani nerġa' niskuża ruħi ovvjament. Reni selminna wkoll kif aħna Reni. Mela, Rodrik inti qed tgħid veru, il-corners għandu raġun. Rodrik qed jgħid xi ħaġa tajba ħafna, Rodrik Cardona semma fil-verità li l-corners ma jsirux. U ma nistax nifhem għalfejn għandu raġun għaliex meta jkollok lil Tomori, Kalulu, Dikketelare u Xiru li kollha fihom daqsi u iktar għalfejn ma jingħatax corner fil-kaxxa. Però din indirizza Pioli wkoll. Pioli għalli dis-sena il-corners qegħdin lura u fil-verità qed jidhru dawn l-affarijiet. Dak li ma nafx ngħid ismu ta' Boni qal ballo vera kien ħażin iżda Dest xejn ta' barra minn hawn għandu raġun ukoll. Serginio Dest għal min anki forsi ra il-video tiegħi jiena ma ġobniex. Ipprova irsista ftit biex jipprova jaqbes plejer però il-pożizzjoni tiegħu ma nafux ma jafx fi qiegħda. Onestament. Pioli għalli dis-sena il-corners qegħdin lura. Ma nafx li ma qed nisma' lil innifsi. Kolla sew Mark. All right. Mark naħseb għandu ftit ikoll it-television bħal sew l-iskrin għax qed naraw viċin ħafna tal-iskrin daqqa waħda. Jew forsi nafri timur bil-qiegħda ġol Juventus Stadium bil-nes tal-kemm issa wejjem iskom għandna jmiss. Wejjem. Għatfadal l-analiżi fit-tieni parti tal-programm, dal-waqt. ċomba tista' tagħla. Ħammu nara il-bieb għala. Tista' tagħla. Għasek nafna. Kema kont qed niċċajtajna nagħlqu hawnhekk il-kapitlu ta' til-logħba misħuta għaddiet daqshekk naħsbu għal Juventus biex nelbu lil Aċċukina Allegri. Flok ngħidlu xi ħaġa oħra. Għandi ftit nibda bil-daw bil-titli sbieħ li tanti li ngħidlu meta semma dawk it-toljiet $5 dej Milan, ma żomma. Mela tajjeb wisq, mela ħalli mmorru għal waqfa qasira ta' reklami, ibqgħu magħna li fit-tieni parti tal-programm mhux talli ħalli nisimgħu lil Mark x'kemm jitkellem imma wkoll se ntellaw il-premju abbinat mal-kompetizzjoni Kicks Boutique Gym għal daqstant ibqgħu magħna. Il-logħba Call of Duty reġgħet magħna. Iva, sewa smajtu, Game Breaker għadu kemm ġab it-tieni verżjoni tal-logħba Call of Duty Modern Warfare li issa tinsab disponibbli għal prezz ta' €75. Għalhekk, jekk int jogħġbuk dawn it-tip ta' logħbiet tal-gwerra fuq PlayStation 4 u PlayStation 5, fit-teżżur l-istabbiliment tagħna ġewwa Fleur de Lis Bikr Kara u ixtri din il-logħba ferm popolari ma' ħafna mill-gamers. U jekk ma jogħġbukx il-logħbiet tal-gwerra imma għandek iżjed ħajra għall-logħbiet ta' azzjoni u avventura, Game Breaker qed joffrilek il-logħba God of War Ragnarok fuq PlayStation 4 jew PlayStation 5 għal €65. Mela, x'qed tistenna? Ejja żur il-ħanut tagħna u kun ċert li ma titlifx l-aqwa offerti li qed noffrulek fuq dawn il-logħbiet il-ġodda li ħafna dilettanti jkunu qegħdin jistennew. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta
li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, meħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien miegħi Antonello Abela u ma l-mistednin tagħna li huma Clayton Zammit ċomba u Mark Xkembri qegħdin niddiskutu l-logħbiet appuntu Milan Juventus iżjed tard u għalissa nitkellmu fuq il-logħbiet ta' Champions League illi ż-żewġ timijiet in kwistjoni kellhom il-bieħ filgħaxija. Biss qabel ma nkomplu wasalna biex intellaw ukoll il-lotterija bingħata ma' wieħed mill-sponsors tagħna li huwa Kicks Boutique Gym. Matul din il-lotterija ser indawru rota u permezz ta' din ir-rota ukoll ser ikollna jitlaq isem illi permezz tiegħu ukoll ir-rebbieħ jirbaħ xahar voucher ġentilment offrut lilna minn dan l-istabbiliment ġewwa il-Ħamrun. Mela hemmhekk qegħdin taraw ir-rota għandna 28 isem ta' nies illi il-lajkjaw jew ikkummentaw fil-programmi kollha illi kellna fix-xahar ta' Settembru. Naraw ftit indawru r-rota ħana min se jirbaħ il-voucher. Jidher li wkoll għandna xi problemi bil-paġna ma' rota d-dur u r-rebbieħ huwa Kevin Patch. Kevin Patch jirbaħ il-sħubija b'xejn ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym. Ngħidu proset ukoll lil Kevin u minn hawn ftit ieħor ukoll Kevin se jiġi avviċinat ħalli wkoll nieħdulu d-dettalji u nagħtulu appuntu il-premju tal-voucher li għanna ġentilment offrut lilna minn Kicks Boutique Gym. U waqt li tal-kompetizzjoni issa immorru għat-tieni parti tal-programm fejn se nħallu fidej Mark Xkembri biex jitkellem dwar il-logħba Juventus kontra Maccabi Haifa. Nsellem ukoll lil Jean Mattias Vella illi daħal bħalissa jarana. Bilħaq tinsewx minn ir-ttijiet tiegħu fil-programm bħalma kien hemm min diġà qal. Go ahead, ħallulna l-kummenti tagħkom u wkoll nieħdu pjaċir li konna naqa' interazzjoni bejna li qed nagħmlu l-programm u bejnkom is-segwaċi tal-Kamra Sportiva. Imma issa nintroduċu l-logħba Juventus Maccabi Haifa. Mela, il-lejla tajba l-għamma. Mela, Mark was a bit over eager li jibda ma tanix iċ-ċans. Mark hemm il-ġingil ta' introduzzjoni, naħseb illi insejta ma' affarijiet li jiġu. Mela, fidejk biex tkellimna naqra fuq il-logħba issa. Ma' meġdit il-lejla tajba u grazzi li l-ek ta' din l-opportunità fil-programm Botta u Risposta. Il-Juventus kisbu l-ewwel rebħa fil-Champions League fl-edizzjoni ta' dis-sena u l-ewwel darba f'dan l-istaġun żewġ rebħiet fuq xulxin, waħda fil-kampjonat u waħda fil-Champions League kif qegħdin ngħidu. Ir-rebħa l-bieraħ kienet imperattiva biex tħalli ftit ċaq ta' dawl forsi naraw kwalifikazzjoni għat-tieni round, biss anka r-riżultat tal-logħba l-oħra ma tantx fil-logħba l-oħra Paris Saint-Germain u l-Benfica spiċċaw fid-draw ta' web wieħed. Jiġifieri laqqas kieku biex niftehmu idealment kienet li jirpu l-Paris Saint-Germain għax forsi tgħid imbagħad l-oħra jibqgħu b'6 punti u forsi jsir xi miraklu u jirbħu Juventus ġew l-Portugal imma qasu hekk. Biss għad baqgħet l-itlobiet oħra sa naraw x'ħaj suċċiedi. Niġi għall-logħba tal-bieraħ. Il-bieraħ xi ħaġa li oġbitni immens
kienet illi u anka kummentaw il-gazzetti Taljani fuq dal-għodu li Allegri, il-ħabib ta' ċomba, ħalla lil Di Marija jilab mod iktar liberu u beda ħafna drabi jagħmel movimenti fil-ground li rajnieħ jitm ħafna blalen, jibda minn nofs il-ground daqqa jmur fuq il-wing daqqa jilab trekwartista beda jitma blalen lil Vlahovic, li Rabiot, Jiri, u li kienu ta' benefiċċju għat-tim. Issa, jekk il-Allegri u xħajbda juża din is-sistema jew le, li ħalli kollox fidej Di Marija, ħajkun hemm lob li ħajkun hemm lob li nqas ħernexxi biss niftakru illi kif qal Nedved qabel il-logħba illi il-ġiex players li ilhom żmien twil barra għal Juve ġej nitkellem għal Pogba u għal Chiesa dawk ħajnu l-offensiva tal-Juventus. Ġifieri xi ftit jew wisq għandi nifhem jien suppost li ħadd itranġa s-sitwazzjoni, però ħankomplu fuq il-logħba tal-biera. Il-logħba tal-biera rajt għal ħafna minn ħin Juventus tajbin u f'kontroll biss reġa' kien hemm mument ta' blackout li f'dan mument ta' blackout il-Juventus setgħu saħansitra rriskjaw li l-Iżraeljani ġibuhom draw. Għax da ma ninsawx li dak is-sostitut li dal-fit taqsima għażlik dik qed niftakar kun jomu tajjeb kellu tliet blalen li marru mal-asta. Il-bambin ħabna li l-ebda wieħed minnhom ma daħal. Il-gow kien hemm naqa' konfużjoni, il-gow li qalu l-Juventus ħa niftehmu kien hemm naqa' konfużjoni fuq wara. Ma tantx oġbitni dik il-ħaġa ta' Szczesny, ħankun onest, imma ħankun qed kollox naħseb li ftit se tagħmel fiha l-affari wkoll li laqatni l-bieraħ nistqar pubblikament li mhux il-plejer favorit tiegħi biss u kien hemm ċertu logħob li dal-plejer jispikka jfakkarni fil-logħba li kien għamel kontra il-Milan, jiġifieri mhux biex nweġġa' ċomba meta kien skurja kontrihom xi ġie staġuni ilu. U il-bieraħ naħseb għamel l-aħjar logħba kemm ilu. Sorry ħankun naqra għax it-tieni darba di ħanwiex bekk. Fil-fatt kont se ngħid wara li rajt l-iskurja tnej Rabiot ta' ġejjin il-Mila, skurja tnej. Ilu ma jċala sentej, propju minn dak il-gow. L-iskurja tnej da ieħor da barra Allegri għand ir-Rabiot. Ġifieri bażikament Adrien, Allegri ma temmar, tiġi Ejemmar, naħseb il-istib Ejemmar. Dal-programm eżatt kexxun ġi, ġifieri, u f'dik il-logħba ftakart il-Madoffi qed tissada jkun hemm iċ-ċomba, qed l-ewwel bdejja b'Allegri tiġġa tefa' botta, sa skurja ieħor u li kont se ngħid fuq Rabiot ma mhux ninsa. Ikolli ngħid li minn wara dik l-inġeri li kellu li ħalitu barra għal xi erba' logħbiet, nammetti li huwa plejer differenti. Issa, jekk ir-raġuni hijiex jaf li qed jiġġieled tal-flok mat-tim nazzjonali ta' pajjiżu u qed juri li jaf. Għax dan niftakru li ftit tal-ġimgħat ilu x'qed nitkellmu mit-sen ilu, la kien fuq il-lista li jitlaq ma' Manchester United. Jiġifieri u f'daqqa waħda issa s-supporters qed jgħidulu il-kavallo pazzo, ġifieri żiemel il-miġnun. Ġifieri jiena xorta ma ngħidx kif qed l-aħħar darba il-tim ikun hemm ħadd li jkun ħażin u l-ħadd ta' wara isir superstar. It-tim hija champion in between fin-nofs. Issa dak bil-fors kelli nagħti kumment dwaru li huwa ta' sodisfazzjon dejjem li dak il-plejer li Juventus nefqu balla flus fuq u Vlahovic skurja u li mill-skurja l-iktar ħaġa li qed tolqotni f'dal-mument hija l-intjeza ġifieri il-ftehim li hemm huwa sieħbu Filip Kostic qisu l-logħba ma' Serbja ta' tnejn li huma kienet hawn minn ġdid għalihom isa dil-waqfa meta l-plejers marru man-nazzjonal isa tat ċertu boost li xi plejers għax anke meta kien mat-tim nazzjonali Brażiljan Danilo qal issa mmorru lura mat-tim tal-Juventus u nippruvaw dak li qed nagħmlu man-nazzjonal
namluh mal-Juventus minn fommu l-alla, ġifieri ma narawx kbir għax infakkar il-bieraħ labna mal-Makabi, il-Makabi għamlu ġurnata uħut mill-plejers tagħhom sajma minħabba it-twemmin reliġjuż tagħhom, ġifieri mhux ħadħol fiha, ġifieri meta bniedem ikun sawm għandi nifhem jien ikun iktar dajjef, ġifieri ma rridux nilludu ruħna ma 3-0 tal-Bologna u 3-1 tal-Makabi. Biss il-fatt li eżempju bħal Danilo jelab f'ħafna pożizzjonijiet fid-difiża tal-Juventus. Għall-inqas jekk il-Juventus qed ibagħtu minn xi ħaġa dis-sena kif qed hija li ma ċemm nies fid-dressing room kif kienu Del Piero, Buffon, Chiellini jew iktar preċedenti Nedved, Trezeguet meta il-Juventus kienu fis-Serja B u kien hemm ċertu bżonn x'għad jiġbed il-widna. Għall-inqas Danilo għandu l-esperjenza internazzjonali u jisu anka tenna li jixtieq jibqa' jilgħab hemm, jiġifieri għall-inqas hemm Bonucci issa fuq Bonucci hemm il-kwistjoni għaddejja x'hemm supporters jgħidulu għax ma narawx leader u tlaqt f'mument minnhom. Issa hemm xemm dawk hemm players, issa dekona nafu li ġejja di tranzizzjoni, ma rridx nerġa' minn ġdid niżvija. Però issa rridu naraw il-logħba ta' nhar it-tlieta għax il-logħba ta' nhar it-tlieta barra minn dar hemmhekk mhix faċli tqulu kemm ġodar naħseb wara barra. Issa jekk nhar it-tlieta jiġu it-tliet punti mbagħad kollox iħollu jorbot mal-Benfica away. Il-Benfica sa fejn fina dom ma tilfux logħba f'dan l-istaġun u xi ħaġa tippreokkupani lillum huwa l-ħamis u nispiċċaw nilagħbu f'din il-kompetizzjoni tal-ħamis. Li finanzjarjament ma tantx tgħin, għall ta' kalendarju ma tantx tgħin, nista' naraw. Kollox ħadu possibbli, ma rridx nistema' negattiv. Mela, sa dan it-tant splodew il-messaġġi, biss qabel ma nerġgħu nduru naqra għal messaġġi tagħkom. Mark, fil-fatt insemmejt l-argument tal-kwalifikazzjoni u jiena nemmen li fl-Lisbona tidu tilabu l-konfront deċiżiv tal-grupp tagħkom issa jekk dejjem nassumu illi intom tirbħu ġo Iżrael u l-Paris Saint-Germain jirbħu kontra l-Benfica. X'persentaġġ tagħti il-kwalifikazzjoni ta' Juventus minn grupp H? Qabel nagħti persentaġġ nixtieq ngħid xi ħaġa fuqha. Allegri kien sostna ħafna f'Settembru li l-logħba kruċjali ma kienx mal-PSG. Jien għalhekk kien diġà żball għax minkejja dik il-logħba ma kontx stajt nara għax kelli attività waħda miftit logħbiet li rarament nitlef tal-Juventus. Ma kienux ħażin fit-tieni taqsima, imma qatt ċennawha għallhom ma' mal-Benfica ġo l-Juventus Stadium jew l-Allianz Stadium jgħidlu kif tixtieq. Untilfet wara 20 minuta brillanti. Issa ġi kollox fl-opinjoni tiegħi kompromess. U wara l-bieraħ kieku l-Paris Saint-Germain rebħu kienet għandi tama, imma kif ġew l-affarijiet ma tantx jien fiduċjuż u ma nagħtix il-50% ċans li jgħaddu. Issa jaf jirbħu l-lob kollu. Imma anka l-fatt li issa kif ġiet l-affari, jiena m'għandix garanzija li l-aħħar logħba mal-Paris Saint-Germain ġo Turin, daw ħajkunu jew forsi jkunu qegħdin jikkontendu l-ewwel post tal-klassifika mal-Benfica. Ikunu bil-forsi jdu rebħa biex jevitaw polza inqas diffiċli fit-tieni round. Kieku tgħid mhux għax daħad ma ġedilek ta' ġifieri dalaqas jekk kun qed tilgħab fil-ground tal-Kappillan, aħseb wara fiċ-Champions League. Ġifieri, imma forsi tgħid niżlu għall-logħba naqra iktar tikka żgħira rilassati, ma laqas dik. Ġifieri, il-Juventus għandhom muntanja x'itilgħu. Issa jekk jitilgħu del-muntanja jien bħala partitarju jiena nixtieq kwalifikazzjoni fiċ-Champions League. Ħalli mbagħad nittama ma jiġrix kif ġara fl-aħħar 3 snin inqalgħu fit-tieni round imma mqar ninqalgħu fil-kwarti, biss
jekk ngħaddu ħanejda ċara mill-lum, nixtieq li ma nsofru l-ebda umiljazzjoni għax nibża niġi kontra tim bħal Manchester City b'dak Haaland huwa bniedem qas nsejjaħlu bniedem extraterrestriju jien nsejjaħlu għax il-gows qed jivvintom u jiskurja gows bir-radam. Haaland ser mistennija. Jiena tinsemmi l-Manchester City u qed mit-timijiet għax mhux Manchester City biss hemm, jiġifieri. Diversi timijiet. Hemm diversi timijiet, imma fil-mument is-sitta meta nirħat bil-rispett kollu s-supporters tal-United għalu sitta l-United, qed mela kieku jilagħbu kontra xi tim Taljan daw se jagħmlu. Għax bil-rispett kollu, ġol Italja m'hemm ħadd jiena ngħidlek li jagħmilha mal-ewwel erba' fil-kampjonat Ingliż. Jekk taqbad it-timijiet Taljani, ma rridx noqgħod nidħol fil-kwistjonijiet bejn Taljani u Ingliżi, mhux u jiena m'għandi xejn kontra t-tim nazzjonali Ingliż, jew mhux qed indaħħal pika bejn Taljani u l-Ingliżi. Ġifieri mhux dak il-punt, ġifieri, għax anke dalgħodu fuq radju Taljan li nsegwi frekwenti kien hemm min ħajoqgħod iqabbel il-kampjonat Taljan ma' Ingliż, forsi tista' tqabblu ma' il-mument huwa ċar li l-futbol Ingliż huwa f'livell iktar superjuri issa jekk hux minħabba l-finanzi, jekk hux minħabba l-ammont ta' players li qegħdin jattiraw. Ġifieri kważi kif qed min għalija taf ta' żmien ilu ġo hekk mill-programmi. Il-kampjonat Taljan sar stepping stone għal kampjonati barranin. Like it or not. Jew inkella għal min ikun wasal biex jirtira. Jgħid ħanilha bħal Di Marija, għal Ronaldo se nitkellem fuq players li labu mal-Juventus, ta' mhux qed nisemmi players ta' timijiet oħrajn. Ibrahimovic ġie l-Italja mal-Milan wara l-avventura li kellu ġo l-Amerika ġieri biex qed nitkellem qed ninsenni prova nsemmi players tat-tim favoriti jien. Mela, ħalli nibdew naraw forsi hemm xi kummenti ġenerali u hemm xi kummenti oħra li ħan nitkellem fuqhom issa. Mark, nitolbok inżommu naqaf il-qosor għax il-ħin ħara prattikament. Mela, Brady Buġejja li l-ewwel qalilna din hija l-aqwa panel tal-programm Botta u Risposta, keep it up. Grazzi lilek Brady tal-appoġġ kontinwu li tagħti lil dan in-netwerk tagħna. Ma nafx safrattant jidher Clayton fejn u qiegħed mela l-Arkin żammit Rabiot. Jidher li għandi problema ton, ma nafx jekk indunajtux, però ma nistax nifhem fuq l-iskrin tiegħi tal-laptop ġieni kollox iswed. Ma nafx jekk hux qed nistema', tikkonfermaw li qed nistema'? Iva tistema', all right. Però jidher assolutament xejn. Fuq il-mobile qed nara li qed jidher il-background. Eżatt. Però jidher il-background biss, ma nistax nifhem x'inhu jiġri. Mela tista' tibqa' naqrem mela alright, mela sakemm tilħaq issolvi il-problema tek inkomplu ftit b'xi kummenti għal Mark. Għandna domanda fuq Rabiot. Jaqbillu jiċċaqla għax meta jispiċċa l-kuntratt fejn se jispiċċa? Din hija domanda ta' Brady. Mela, fuq il-kwestjoni ta' Rabiot, kont ħanejn xi ħaġa u nsejt nirringrazzjah lil dan is-segwaċi tagħna. Il-kwestjoni ta' Rabiot sa tiġi hawn. Kemm Allegri mal-Juventus u anka Deschamps ma' Franza li huwa l-coach attwali tat-tim nazzjonali Franċiż għandhom fiduċja għamja fih. Issa, biex da jaqpa ma' Juventus irid l-għon immaġina jikkonvinċi l-Allegri li minn hekk imma minħabba l-Juventus qabdu il-politika li jagħmlu ċertu cap salary, jiġifieri jaslu sa ċertu limitu ħalli nitkellem mod iktar sempliċi. Rabiot preżentament jekk Minister żballa naf għandu 7 miljuni, laqas 7 miljuni u nofs euro. Jiġifieri dan żgur jekk irid jaqpa' mal-Juventus inaqqas is-salarju tiegħu. Li bl-aġent ħalmija ommu li kellha xi tgħid mal-Paris Saint-Germain, nafu li kienet u spiċċa out of squad, nafu is-saga ta' da sajf li kien kważi les bil-flok ta' Manchester United imma f'daqqa waħda waqa' kollox. Ma nafx jien kemm se taċċetta ommu li hija l-prokuratriċi tiegħu li jaċċetta kif aċċetta players bħal huma De Chilio u Perin li qed jiġuni ġo moħħi li naqsu is-salarji tagħhom. L-istess kwestjoni tal Alexandro.
Aleksandro minkejja li mhux ġieli maqdartu, però meta kien ġie lura mal-Juventus fl-2014 u 2015 dak l-istaġun kien top. Mbagħad wara ftit ta' żmien bdew l-ups and downs. Biss das-season meta lagħab ma kienx daqshekk korru. Jiena fejn hemm bżonn nikkritika. Fejn hemm bżonn li nfaħħar ħanfaħħar. Ukoll kien hemm rajt artikli naqra ħafna artikli ġifieri minn ġurnali elettroniċi diversi, ukoll kien hemm il-kwestjoni kemm dan Leslie ġeddulu u li minn hekk jaċċettat naqis fil-paga. Sa dan it-tant għaddej Merseyside derby interessanti aħna nitkellmu bejn il-Kopajt Chris, il-YouTuber tagħna tal-Liverpool, u Joey Renovella, Voldiri. Joey Renovella u għal-kuċin tiegħi, insellimlu. Voldiri qed naraw dibattitu. Li huwa supporter tal-United. Tal-United dan terġgħu tgħid mal-iżjed u iżjed. Tislijiet Reno u anka il-Chris il-Kopajt. Eżatt. Fil-fatt għallek iqaf weġġana għax hawn il-Kopajt Chris qed jieħu gost jisma' kontra l-United. Jena t-nejt il-verità, l-United, fil-sens, jek forsi niggisson ftitax, għallu sitta ma nimmaġinax il-Juventus ħelabu mal-Manchester City u mux ħajħorġu binqas minn erba. Datin fl-Italja. Ġifiri, t-ġatta, biex nirrepeti affarijiet. Ħalad nitfaw il-ballo Toreo ma nix problemi. Ballo Toreo, għatnajlek jien id-difisa kif għandha tkun kontra s-City. Ballo Toreo fuq Mares. Serginio Dest, fuq xismu għaw minn għandhom left winger, palissa jdu li jintom. Minn għandhom left winger is-City, ma jessa mux jtiġini f'moħħi. Jimmin għafx Cancelo, ħajamil biħli jrid. Cancelo, namlu ħavvanzat il-Cancelo, u fuq qoddim il-Haaland, mitfaw il-gabja. Qot najdlek, dikbar training session għat tikun għamil fajtu, fl-ewwel kwarta kunu sittab xejn. Skur. Għalina. Eżatt. Mela ħana għan xi kummenti oħra fuq il-Juventus lakin zammit għalilna illi mela lakin zammit l-ewwel għalilna illi Rabio huwa tajjeb biex ipajla fuq Instagram. Inselmu wkoll il-Giuseppe Di Paola, buonasera. Giuseppe. Ġużu, come va? Mela, lakin zammit qed jgħidlek ma tkomx il-Bonucci li jrida ta' ħafna players li semmejt. Irrida ajwa, u forsi ġo qalbu, ma nafx ġo qalbu, dal-aħħar għal li weġġa jara t-timek, biss jena neqpa għatmu ħan ninsa l-moment li ma l-ewwel opportunità u dik il-final mitlufa ma' Real Madrid li għanna għama switch ħajti għax jien kont ġo ċentru ta' Turin meta għala l-istraġi jena ma nafx ġara ġo dik il-dressing room u jgħidu li u xismu għaw il-Brasiljan Dani Alves kienu l-prinċimes ta' xi taħwida fil-halftime, ġifieri mbagħad ma l-opportunità li telaq, mbagħad beda jikbi u reġa' ġabu lura Marotta. Jiena dik xorta ma nafx ninsija. Erġa' fakkarni bil-wieħed ta' kaptin tajjeb illi ngħidu. Fil-fatt laqas se tipoġġi captain mbagħad Allegri. Eżatt. U kien ikun ħaqqu ma jkunx captain ngħiduha. Le, jiena bħalek naħsibha ta' ġifieri. Bħalek naħsibha ġifieri x'għod laqlaq fuq għad il-punt. Mela, Edin Vella tgħidilna Rugani fuq ħalandu jaqbadni stroke. U fuq din nota kemm xejn ironika, għalkemm tfadal iżjed kummenti hemm xi domandi għal Clayton ukoll. Però ħammar wara f'qasija reklami kif nibdew induru l-messaġġi relevanti li għandna u nibdew nitkellmu fuq Milan Juventus. Għal daqstant ibqgħu magħna, botta u risposta ikompli wara dawn.
Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta, il-produzzjoni ta' diskussjoni sportiva illi appuntu l-Kamra Sportiva tella kull ġimgħa fejn matula issa ser nibdew nitkellmu fuq il-logħba Milan Juventus ta' nhar is-Sibt li ġej. Biss mhux qabel ma nagħtu rendi kont il dawk il-ħafna li llum qed jibgħatulna u l-kummenti tagħhom nixtieq nirringrazzjahom, ovvjament ser ngħaddi dawk il-kummenti li huma relatati. Kyle Chantar, Clayton Zammit mingħajr ċertu players imbagħtu m'hemmx replacement għal-jom u dak u l-iżbal li qed jagħmlu. Ħanaqraw il-kummenti u mbagħad inwieġbu. Messaġġ ieħor ġej mingħand mela Martin Attart li wkoll nixtieq insellem mingħajr goaler id-difiża tkun diżastruża. Martin naħseb qed tgħid ukoll għall-Inter għax qegħdin fl-istess silma. Għalhekk Inter bdew ħażin fil-fatt qala u għalhekk il-Milan affiġna l-bieraħ. Mbagħad għandna beda d-dibattitu bejn il-Liverpool u l-United hawnhekk Brady Buġeja, Alexandro I used to consider him as one of the best left backs in the world. Però kellu decline ta' veru. Iżjed kummenti hawnhekk Kopajt Chris, Milan sfortunati bl-injuries, Pioli għandu proġett tajjeb ħafna u Jonathan Attard proset tal-programm dan huwa programm sportiv interessanti ħafna. Grazzi lilek Jonathan li segwina u għandek ukoll għandna messaġġ minn Brady ejja ħanaraw il-meme fil-panel ta' Botta u Risposta il għaliex jixraqlu jista' jkolli fil-futur għandna programm fuq il-BOV Premier dal-waqt nistgħu wkoll nikkonsidraw Mark ma fuq hekk imbagħad nitkellmu iżjed tard. Mela ma nafx twieġeb il daw iż-żewġ Mela, ara, naqbel ma dak li qal Kopajt Chris bid-differenza li ngħid li l-injuries veru qegħdin hemm, però l-injuries waslu wkoll ħanerġa' nsemmija, forsi speċjalment qed nitkellmu fuqha grazzi għal Max Allegri, minn dak li qal toljet $50 għal Milan. Sorry ħanibqa' nsemmija u mhux qed ngħidlek biex jekk. Mbagħad saqsik xi ħaġa. Inta taħab ta' timituhom il-plejers, nixtiequ nisimgħu is-sentenza bil-limitazzjoni tal-Allegri. Allora, io vi dico una cosa, togliete 5 giocatori titolari del Milan e vedete quello che succede. Porca miseria, vedete così, puttana maiala di bala! Kif kien jomnota l-autogol, ovvjament mux tajab daqsom. Umbat ovvjament kienet il-famuża li għadin semmu l-Allegri. Jien meta kien Allegri mal-Milan nitkellem. Il-konferenza stampa ta' Allegri qabel kull logħba tal-Milan, mhux tal-Juventus, tal-Milan. Giochiamo con una partita importante contro una squadra importante. Il-kollu men, il-tedjantizmu li kien ikollu jabtid nifqa daqqa ta' pon il-television men, għax kien għazzek. Imma somma, ħallika. L-imħabba kbira li għandi li għallek li ħirġa dejjem bil-mod il-mod, eccetera. Ma da rebbaħkom kampjonat kien taf l-2011. Rebbaħkom kampjonat. Jirringrazzja l-Benitez se jaħnejdu kollox issa. Le, tibqa' sejjed bi għadi. Kaxkarnikom lilkom u l-kulħadd kaxkarna. U ġittielet, minn kampjonat mitluf. Rebbaħna kampjonat, però kazat kellu, rebbaħna kampjonat, mbagħad wara. Jiena. Wara meta ġejtu t-tielet jitkom irbaħtu kampjonat, għax dak kien kampjonat mitluf, ta' Kif? Meta kien hemm ġi staġuni wara ġejtu t-tielet. Sewwa.
Jina li dak jisu kampjonat mirbuħ kien, għax kien kważi mitluf kien dak. Però s-sena ta' wara nfakrek ukoll. Ejwa, ma dak bista Montari u kollox. Eh. Però, ma mhux ħansemmi lilu, ta' vera, b'serjetà. Il-gol ta' Montari ora, fl-istess logħba kien hemm il-gol ta' Matri. Għax tgħid kollox. Gol ta' Matri mħassar għaxej. Bak tiżu stess, diskurja għandna ma insomma. Però f'dik il-kampjonat kellna vantaġġ ta' 7 punti u spiċċajna tlifna kampjonat b'2 punti. Jew 5 kemm kienu. Onestament qas niftakar. 5 fil-kampjonat tliftuh fil-ġurnata ta' qabel tal-aħħar wara dak il-famuż derbi meta. Mhux isma' dik meta spiċċa kollox il-lig. Tlifnieh mal-Fjorentina. Tista' Sibtilajt. Id-derbi kienet iċċira sa fuq il-kek, ikun baħna d-derbi. Xorta l-Juventus kien jirpola ħalla ba kien jieħdu l-lig. Ġin mhux kwistjoni hekk. Il-kampjonat intilef f'Milan Fjorentina. Isma' ħażalik xi ħaġa ċomba. Għassa partit ċajt naf li għattiemi tal-Allegru u dan. L-għu ħaġa għax ħana kolla supporters ta' timi italjani, t-Italja aħna, ġifiri, nixtieqna insellem il-memorja l-lejla ta' Giampiero Ventrone li kien l-aqwa preparatur atletiku nemmen fl-aħħar ġiex deċenji, mhux qed nitkellem għax kien biss ma' Juventus li meta nkellet 12 sena rajt l-aħħar Champions League, like it or not. Imma rebaħ tazza ta' dinja ma' tim nazzjonali Italjan u anka ġifieri Conte li huwa wieħed mill-aqwa coaches li hawn fil-mument ħadu miegħu ma' Tottenham u sfortunatament dal-lej ħalla d-dinja minħabba il-marda tal-leukemja. Ġifieri nagħtu il-kondoljanzi lill-familjari tiegħu u ħbib tiegħu. U qed semmej din għax konna qegħdin nitkellmu fuq injuries. Imma ħaniġi iktar għas-serjetà. X'taħseb li huwa il-fatt li l-Milan sofrew daqstant injuries meta għadna f'Ottubru? Muskolari, għax da mhux qed tgħid intlab xi ammont kbir tal-lob, veru lob iktar ġo xulxin id-darba ngħid. Dik hija l-ikbar ħaġa. Sewwa, aħna m'għandniex l-iskwadra li għandhom il-Juventus, m'għandniex l-iskwadra li għandhom l-Inter. In-Napli s'issa weġġawlhom 3 biss. Huwa faċli. Minix ngħid u nneħħi l-mertu tan-Napli għax qed jilagħbu futbol tal-PlayStation. Veru, Isek qed tilab il-FIFA, letteralment dawn. Veru tal-bliet. Però irrid nara meta jweġġaw Kvaratskhelia, biex qed ngħid biex iweġġata. Anzi, qas ħasem il-kelma tkeċċa, sospiż Kvaratskhelia ħalli ħadd ma jgħid li qed nipprovaw weġġaw Zambon Gissa, pereżempju, u Kim. Ħajjibqgħu l-istess Napli għax aħna qed nilagħbu mingħajr il-right back titolari li huwa l-captain ukoll Calabria. Il-left back titolari li huwa jiena li għabbi rispett kollu l-aqwa left back bħalissa fid-dinja, jekk mhux l-ewwel it-tieni għax hemm Alfonso Davies jilagħba miegħu, vera ħosti tiegħu aħjar, jien personali, qed nitkellem ovvjament tal Teo Hernandez, mingħajr plejer li vera għandu 40 sena, però fit-tim kif jidħol ibiddilulek Ibrahimovic, tlieta li nafu li għandu barra sa Jannar, bħal huwa Calabria u mingħajr right winger. Plus Kier. Kier suppost għandu jidħol mal-Juventus, suppost għax meta plejer ta' dik l-Italja du ġej minn inġeri twila hija diffiċli ħafna li taraħ jidħol veru meta jgħidu. U ovvjament meta ngħidu right winger, ġifieri. Però l-injuries nemmen illi l-injuries aħna kull sena jkollna. Kull sena u di mhux minn Pioli ġejja, Pioli. U qabel kien hemm Montella, qed insemmi coaches li mhux damu season. Ovvjament anki speċjalment fi żmien Allegri darba, fi żmien Allegri niftakar kellna 15 il-plejer barra. Lab bi players out of position u lab bi players tal-primavera, inkluż Merkel. Merkel lab l-ewwel logħba tiegħu mal-Milan spiċċa ħallik da. Għax kellna dawk il-players kollha barra. U l-plejer ieħor li huwa nieqes għall-logħba kontra l-Milan huwa Deċilio. Deċilio beklab għax kellna ħafna injuries. Jiġri l-injuries ilhom ġejjin. Issa, aħna jgħajtu ħafna b'Milanello Milan-Leb. Jiena xem meżaġġo Milan-Leb u ġo Milanello ma nafx qatt ma nnexxi li nidħol. Hija xi ħaġa li bil-permess u darba kważi bkejt biex nidħol ma għal xejn. Forsi bil-Milanista ma ntesix l-erba' nexxili. Ma somma se naraw. Ħolma oħra dik. Ħolma, nara ħolma, billi toħolhom naqra kultant fiha. Il-ħolm xejn wara kollox. Kif? Il-ħolm xejn wara kollox. Mhux hekk. Warrejt, barra l-indija il-mara, insomma, dik għadejja, għaw il-mara ħdejja kon darba t-kommentali, minn taħt t-sad darba l-komment taħħajertu. Salmuna minn hawnhekk u grazzi wkoll tal-għajnuna indiretta
li qed tagħtina biex inkunu nistgħu ntellaw il-videos tiegħek lejtin waqt il-programmi ta' Mixzone. U ħanżid magħha l-paċenzja miskina, għandha paċenzja kbira bija. Bla ma nsew l-interventi okkażjonali li jkollhom minant il-qeta testijek Dias u Zlatan. Iva, jok ikunu hemm ukoll, tatas ukoll li mela le. Mela, li konna din ngħidu, kont qed nirrispondi u ma rridx inkun pastas ma nirrispondix lin-nies li batulna ftit qabel. Mela, konna din ngħidu għal kumment li ta' Kopaj Chris diġà qedlu Giuseppe. Ciao, ti saluto ovvjamente pal-naw stess u hemmhekk qed nipprova nfittex il-kummenti li kellna qabel. Bla gowler id-difiża tkun diżastruża għalhekk Inter bdew ħażin u l-Milan afġu l-bieraħ. Naqbel 100% li Tata Rużano sfortunatament li hu. Jiena ma nistax nifhem għalfejn ma jippruvax il-Mirante. Daqshekk batut Mirante meta rajnih ma' Roma. 3 goalers beda second u spiċċa first. Eleb il-Paul Lopez, eleb mhux Stecklenberg, insejt minn kien. Kien hemm żewġ goalers jew 3 li dejjem jixtruh ir-Roma biex u jkun it-tieni u jispiċċa jilab l-ewwel. Għaliex ma jistax jilab il-Tata Rużano? Nippruvaw. Mirante ma narax goalkeeper ħażin, mhux għax kien mal-Juventus, ġifieri mhux. Laqqas xejn. U fejn jitlu goalers għandna argument fuq għandna każ fejn jidħlu Juventus li jiena lija Perin huwa moħħli fuq il-bank. Naqbel miegħek. Perin għalu stess. Għalien nippreferi neqpa' mal-Juventus u nilab 15 il-logħba u jkolli ambizzjoni forsi li jirbaħ xi ħaġa kemm ma nafx jista' jirba', ma nidħolx fil-mertu, mill-immur ma' tim u m'għandu l-ebda ambizzjoni. Biss jiena mhux għax laper dan is-season tajjeb, inni nsostni dak li kieku ma kellux l-injuries. U mbagħad sfortunatament injury minnhom saħansitra kellu jgħajjat mental coach għax ħaseb li peress li huwa goalkeeper u l-ispalla tintuża ħafna li mhux ħajlab iktar. Jiena ngħidlek li kieku baqa' konsistenti, jien ikollu ċans jiġġieled ma' Donnarumma, forsi ċomba mhux ħaqbel miegħi fuq dan il-punt. Għad nitkellem għal goler tat-tim nazzjonali Taljan, ġifieri hawn. Ħan nirrispondi kif tispiċċa nirrispondi fuq. Mbagħad fil-ħajja dak li jgħidulu destin. Biss jiena naraħ kważi aħjar minn Szczesny. Mhux ngħidlek li Szczesny ħażin ta' ġifieri. Ġifieri ma għax meta ġie għamel logħob u kien tajjeb u kien ukoll. Ġifieri ħanejdu kollox. Imma hija jaħseb l-aħjar settur tal-Juventus u għal-goalkeepers. Għax, u ħankomplija, it-tielet goaler minkejja li ma jalabx huwa il-bniedem li forsi iġib naqra dressing room. Li dik għandek bżonna wkoll. Ħan irrispondi qabel tkompli kronik ma importax. Ta' Donnarumma ħan ngħidlek straight, issa Donnarumma huwa goaler li rawwimnieh il-Milan. U onestament, meta aħna tlifna l-Donnarumma jnet illi issa ħatibda downfall terġa' għal-Milan. Ġibna goaler aqwa minnu. Mela. U mhux għax qiegħed mal-Milan qed nitkellemek. Jiena lija bħalissa Magnan huwa wieħed mill-aqwa goalers tad-dinja u qed nippretendi li ma' Franza għandu jkun titolar. U ħankompli fuq li għattejt inti, Buffon meta kien jilgħab mal-Paris Saint-Germain kien diġà qal lid-dirigent tal-Juventus sabu jakkwistaw u qal li ħadd ma ta' kasu. Di l-istess storja kif ġara Haaland. U tkomplija li mbagħad Buffon ċempel lil Maldini biex jgħidlu prosa tagħmiltu acquist. Dik ma kontx nafa u mhux ħammerik fuqha. L-istess ħaġa ġara Haaland meta kien għadu żejr. Għalkemm sorry ħawwaqfek milli rajt Haaland iddeċida li ma jmurx mal-Juventus għaliex kien mill-ewwel jaf il-kapaċitajiet tiegħu u prefera jmur ma' Salzburg first team jiġġiela tal-postu fl-ewwel team milli jmur mal-Under 23 tal-Juventus. Li hekk u hekk tifhmu għax illum il-ġurnata huwa naħseb l-aqwa striker tad-dinja. Fil-mument naħseb li hu. Li personat ħafna pjaċir il-klejtin li ramew il-Juventus u gwadanjaw minnu l-Milan Kaká. Imbaxxu rasna qudiem wet mill-aqwa trekwartisti li qatrat id-dinja. Kaká, grazzi li kellu dak il-laqgħa ma xaqqas huwa ismu
ta' min jgħid li jismu propju huwa Ricardo Isaacson dos Santos Leite, nato l-22 Aprile 1982 Brasilja. Insomma, xek naqbad impalla fuq ma naqax, ovvjament huwa l-idolu kbir tiegħi. L-iktar play li qatt ħabbejt. Nammetti li l-iktar play li qatt ħabbejt fid-dinja Çalhanoğlu nara. Jgħat live, ħallin, s-sammu lejx. Ma, skużawni waħda, il-mara kultant ġanni nejt diskors li ma kux jirid najt. Kontet najt fuq Kaka. Nirringrazzja l-Alla li kellu dak il-laqam li għal min ma jafx il-laqam ta' Kaka ġej minn għand ħuħ digaw, it-tiġiċa ta' plejer, illi kien għalaħilu Kaka għaliex meta kien żar kien jgħidulu x'jismek. U kienet teħillu kien jgħidulhom Kaka. Allura ħuħ beda jgħatlu Kaka biex jaqbad miegħu. U dan il-laqam baqgħet jielan meta hu kiber u ddeċida li jagħmel ismu, Brażiljani ħafna drabi jużaw isem li ma jkunx isimhom propja u fuq il-flok beda jikteb Kaka. Minn hemm ġie l-isem ta' Kaka, minn ma kienx jaf dinja xi ħaġa li ovvjament jiena rajt ħafna fuqu fuq Kaka naħseb kollox naf, naħseb anke biex kienu fil-għodu jiegħu konna dak iż-żmien għax il-ħin kollu nfittex fuqu. Dik kienet xi ħaġa żgħira fuqu. Li rid ngħid qed nara xi kummenti hawnhekk naf li forsi kont semmihom Ton. Qed nara xi kummenti. Skużani, kont qed iwieġbek fuq Donnarumma ma waqafx, skużani. Donnarumma li għandu huwa bħala shot stopper huwa wieħed mill-aqwa goalkeepers tad-dinja. Bla dubju, biss ħroġ u s-saqaj questo il-ballo del qua ħroġ rajni kemm il-darba jidħol joħroġ. U saqaj jekk tilab il-ballu lura lejlu tibda trott is-salib u tgħid ġejja tiegħi. Jiena kull darba li jana meta kien mal-Milan, Donnarumma jmiss il-ballu msieħu, ngħid hommi ma nispera m'hemm ħadd, darba minnhom kien niftakar kien hemm Defrell ma' Sampdoria fl-ewwel minuta. Il-ballun ġie għand Donnarumma ma rixxutja ħabat mal-warrani ta' Defrell flok ngħidha bil-Malti bur. Spiċċa fi xi kotlifna web xejn, insomma. Ħallija, qed nara xi kummenti hawnhekk, qed nara l-lar kien illi qal ma jixtieqx Deni, però ma jixtieqx li jilgħab l-oħra Brahim ma fuq li jagħmlu Çalhanoğlu. Jiddispjaċini Jiddispjaċini però ħajkolli ma naqbilx miegħek. Din bdieqa Çalhanoğlu. Ma tistax inti tmur tfalla diskors fuq tim li ġabek nies, tmur fid-derbi tiskurja u bil-wiċċ toskollu biżżejjed għandek widnek il-barra tmur u tagħmel hekk. Taħt il-kurva tal-Milan tippretendi li l-Milan ma jgħajrux. All right, forsi kellha tiġi mis-supporters u mhux mill-players. Però Ibra huwa Ibra. Ibrek mamħul. Ibra kien l-ikbar ħabib ta' Çalhanoğlu għal min ma jafx. Xi ħaġa oħra li din nafa għax ħarġet informazzjoni minn Milan. Waħda mill-affarijiet għalfejn tal Çalhanoğlu kienet għax ħada kontra Ibra. Tiftakru s-sentejlu meta ma kienx hemm is-supporters fil-grab kien jistema kollox. Darba Ibra kien waħdu Çalhanoğlu ma qassamlux. Prova jxuttja minn flok. Ix-xutt top corner kien tal-ground imma ta' fehem it-tower ta' San Siro għax hemm laqat. Ibrahimovic qallu għalfejn ma qassamtlix. U Çalhanoğlu batu jixxejjer il-vaffa. Ibra ħares lejh qallu nitkellmu aktar tard. Ix-show ma sarx quddiem in-nies. Biss sar fid-dressing room. Għax marru qabdu minn wonhom. Minn dakinhar il-kuntratt ta' Çalhanoğlu beta bil-mod il-mod jispiċċa. U lejl Milan ma resax. Sakemm Maldini kien rasu fuqhom u biżejjed, Çalhanoğlu mar kuntratt 4 miljuni u nofs mingħand l-Inter da jirringrazzja l-Alla li ġara l-Eriksen għax kieku qatt ma kien ħajmur mal-Inter. U mar qallu sma' qallu għandi 4 miljuni u nofs mingħand l-Inter, qallu kemm ħaddini? Qallu mhux 4 mhux ġatlek 4, qallu ma jiena 4 miljuni u nofs, irredu taffejlu l-bib. U Çalhanoğlu spiċċa minn mal-Milan. Bir-rispett kollu. Spiċċa meta l-Milan tajnek kull mar jiddan. Alright, forsi ma tafx il-nofs miljun iktar li ried. Veru. Però m'għandekx inti bir-rispett kollu tkun professjonali. Aqqas għandek tiskurja u tifraħ bħalma żbalja Bonucci meta ġie magħna. Issa jiena fraħta. Jiena tant fraħt li kelli l-ger ta' Bonucci. Meta skurja ġo Torin imnalla. Dik kont qed kelma jien qatt jekk nirbħu b'dal gow nispiċċaw nirbħu l-logħba, impiġġi l-Bonucci jagħmel hekk. Mur ġibni wara 3 xhur wara nerġa' naħseb mal-Juventus jien bitpinġija ta' Bonucci jagħtek. Ġifieri imnalla rbaħtulna Magdi, ngħidlek strejt imnalla rbaħtulna. Għax kieku li nibki s'issa l-irbaħna, l-uniku logħba ngħid li nibki l-irbaħna. Imma fis-sens
ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet li inti tmur tifraħ kontra tim li tkun miegħu qabel u mbagħad tippretendi li ma jkunx hemm backfire. Okej, nifhem tgħid li ma mhux is-supporter mhux il-plejer, però dak huwa Ibra. Barra Ibra bir-rispett kollu kien hemm Teo Hernandez u kien hemm Krunic. Li għajru lill-Inter, li għajru li Çalhanoğlu. Ibra weħel, għax Ibra huwa Ibra. Anke meta nqalat ta' Ibra u Lukaku, tkeċċa Ibra, għax Ibra huwa Ibra. Li kieku kien Lukaku ma' Çalhanoğlu, kienu jgħanaw it-tnejn safra. Imma x'Ibra huwa Ibra tkeċċa. Li dan infakkar għal min nesa li dik il-logħba Lukaku ġielet ma' Romagnoli, mhux ma' Ibra. Ma somma, ħammur barra mis-suġġett għax jiena awtomatikament kif nies jissemma Çalhanoğlu. Eżatt. Mela kemm naqra komment wieħed immorru mill-ewwel diskussjoni. Andrej Xiberras, naf li diġà tkellimna fuq Reece James taħsbux li jekk jibqa' dan livell narawh ma' l-aqwa tlieta jekk mhux bħala l-aqwa difensur lemini fid-dinja diġà. Diskutejna l-argument Reece James u minn hawnhekk ukoll nixtieq l-okkażjoni li nsellem mill-Andre. Mela, eħna nitkellmu fuq l-logħba tagħna is-sibt, il-ħin kważi wasal biex jispiċċa forsi nagħmlu ġiex domandi ta' malajr. Mela, nhar is-sibt fis-sitta Milan Juventus. Klejtin, ħanibda bik li ħatilgħu intom f'darkom. Temmen li se tmorru għal din il-logħba bħala l-favoriti u għaliex? Le, favoriti għala tim sptar. 11-11 ngħidlek iva. 11-11 kieku aħna nkunu full team kontra l-Juventus full team ngħidlek iva favoriti. M'għandix għalfejn idea ngħidha naħbiha. L-arbaħna li aħna the team to beat. Sewwa jien mhux se noqgħod ngħid bħal ħadd ieħor, le aħna ta' raba post. Le, aħna ħadna l-lik mela aħna the team to beat dis-sena. Issa hekk dis-sena jeħdu lik il-Juventus. Is-sena d-dieħla the team to beat huwa l-Juventus, anke jekk ineħħu lil kulħadd u jġibu l-imbarazz. Huma the team to beat. Issa, kif in is-sitwazzjoni bħalissa, le maħniex favoriti. U minix qed ninħabba wara subajja. Aktar xirkupra Teo, aktar xirkupra Kjer, aktar xirkupra Messias. All right. Però mhux se jirkupra Majnjan. Li aħna lina Majnjan huwa waħda mill-ikbar forzi semmiha anke l-meme meta qal li tim minn goalkeeper u inti fil-fatt Toni konfermajt minħabba ta' Handanovic nafu. Minna meta jkollok goalkeeper. Majnjan kien deċiżiv fil-rabta l-skudetto mill-Anist. Eżatt, f'ħafna lobiet. Jien minix ngħid li kif aħna nistgħu nirqulhom da, għax il-fatt li kollok il-Teo u mhux il-Balloture u aktar ikollok il-Kjer fuq il-bank huma ħafna. U l-fatt li forsi għalkemm jiena mhux il-plejer favorit tiegħi, però kollok il-Messias fuq il-lemin, flok ikollok il-Krunic li miskin ma jlabx postu għax jiena min issa maqdur sempliċement ma jlabx postu, hemm differenza. Però le, ma nemmix li ħana favoriti. Nemmen fit-tim tiegħi u iva hawnhekk qed ngħidha pubblikament, nemmen li nistgħu nirbħu u nemmen li rridu nirbħu. Per jekk iridu ovvjament nibqgħu nirsistu biex neħdu l-kampjonat għax ovvjament in-Napli baqgħu għaddejjin. Però maħniex favoriti. Mark, x'taħseb? Mela, ħanibda minn hawn. Il-Milan huma champions kurrenti u huma tim li tittieleb. Issa taqbel u ma taqbilx huma champions u jiena xorta nibqa' nemmen li huma t-tim favorit li jżomm il-kampjonat Taljan ta' dis-sena. Issa però il-fatt li huma għandhom dawn l-ammont ta' injuries forsi aktar xi ftit favur Juventus li barra minn darhom ġejjin minn ġiex rebħiet kontra ġiex timijiet mhux ħanejt ta' barra minna forsi jagħmlu aktar kuraġġ jafu li l-Milan huma dajfin jistgħu joħorġu għalihom. U barra minn hekk il-Juventus ġo Milan apparti il-fatt li għandhom l-ikbar tapport tagħhom ġol Italja dejjem taw prestazzjoni tista' tgħid kważi dejjem tajba. Kieku il-Juventus affrontaw il-Milan iktar kmieni fl-istaġun, kont ngħidlek li kważi rassenjat. Biss qatt għandi ftit tama li forsi niksbu draw u forsi jekk nilagħbu suret in-nies ikun hemm ċans li mmorru oltre minn draw. Biss qed nara logħba ta' draw. Għalkemm fil-prediction game jiena ma labtix hekk imma l-hemmet nara jiġifieri. Il-pressjoni però Mark fil-fema tiegħi għall-menu qiegħda fuq Massimiliano Allegri li diġà
kellu ħafna kritika mis-supporters tal-Juventus. Mela. Angry out. Ħanejt xi ħaġa fuq dan il-punt. Mindu ġej Allegri t-tieni darba, kull ma rebaħ logħba kbira, ġifieri logħba kbira qed nitkellem kontra tim kbir, kienet waħda. Is-sena l-oħra fiċ-Champions League meta skurja Chiesa u mbagħad weġġa'. Issa minn dakinhar lilgħu Ma nistax nagħmilha bl-oħra. Kiseb xi ġiex drojiet u miqbija kollha telf biss niftakru s-sena l-oħra ma rbaħna l-ħadd minn ta' fuq. Jiġifieri qed nistenna li xi darba oħra ħad tiġi nittama l rebħa kontra tim. Ħallija mhux tagħna rissib imma minn ta' wara. Ma tilħu l-Inter mhux problema, dik pjaċir intul. Bħalissa l-Inter kif qegħdin nifhem. Issa toqrob il-logħba mat-Torino, li għalija għandha signifikat kbir, Dik tajba tkun l-ewwel rebħa, tajjeb prosa. Imma għandna naqa' ma nirbħu ġo Milan ukoll. Hemm l-Inter ukoll mhux problema. Ħallejna lilna. Irbħu man-Napli. Dik tidu nirbħu. Hemmhekk inkun veru sodisfatt. Ma rridx inweġġa' supporters Naplitani. Apparti li fuq il-Norrajt, li tan-Napli. Għax għalija l-logħba man-Napli hija għalija bħala Mark Xkembri Juventin, il-logħba man-Napli hija għal dawk il-ħafna Juventini Maltin. Il-logħba bej Juve u Inter. Jien mhux qed ngħidlek li l-Inter inħobbhom ta' m'hemmx xorta ma' rivali, ma l-inqas l-Inter għandhom storja, in-Napli m'għandhom storja, ħlif Maradona nieħla. Sewwa. Li rrid ngħid, nista' ngħid xi ħaġa naf li forsi ħammur naqra out of subject, imma taf li għatlek ton il-video ta' nhar it-tnejn kelli naqta l-aħħar biċċa raġuni li ma setax jiġi rrekordjat. Nixtieq ngħid xi ħaġa. Naf li barra mis-suġġett imma xorta ovvjament fuq futbol, iktar milli fuq futbol fuq is-soċjetà. Fil-qosor ċomba. Fil-qosor minn is-sendum. Il-Milan għal min jgħid illi tipo għax ma ġibniex il-dak, għax ma ġibniex il-ieħor. Qegħdin bilanċ ta' 66 miljun biss minn taħt. 66 miljun li tgħidli huma ħafna. Ħansemmi ftit tal-Inter u tal-Juventus, ovvjament tistgħu tikkonfermaw li intom u taraw id-differenza. L-Inter qegħdin passivo ta' 160 jew 150 miljun ton. 140 mingħajr ma nqisu il-madwar 700 miljun dejn li għandu Zang. U 4-5 miljon il-Juventus l-aħħar. Il-Juventus eżatt kont se nasal għalija. Il-Juventus qegħdin b'rekord ta' 250 miljun passiv. Mhijiex ċajta. Xtraw ħafna players, però dak huwa riżultat ta' meta tixtri. Issa kell Juventus dis-sena ma jirbħux. Issa ngħaddieħlek kolkom naħħu l-players, Mark. Żgur 100%. U m'għandix garanzija ħajtlu fiċ-Champions League għax Antonello tgħid waħda tajba, il-ġlieda raba post. Mhix faċli għed is-sena. Żgur li mhix faċli dis-sena, speċjalment. Mhix faċli xejn, Jiena naqbel fil-fatt il-Marti kif tajt illi l-isfida tagħha għar-raba post se tkun bejn Inter u Juventus. Jiena hekk narata bis-serjetà. Jiena naqbel mingħajr. Jien ma narax Juventus oltre mir-raba post, terġajt. Mingħajr ma neskludu timijiet bħal Lazio u għalissa qegħdin hemm kellhom bidu sorpriża l-Atalanta u l-Udinese. Forsi l-Udinese ma nafx minn Delongra. L-Udinese huwa dak it-tim illi ġrat kemm il-darba. Il-Lazio, eżempju, bir-rispett kollu lejhom. Il-Lazio dejjem l-istess erbati players tajbin. Illi issa immaġina l-Lazio weġġa Milinkovic-Savic. Għandhom coach bħal dak u għajja l-Lazio. Min se jilab? Min se jilab jekk weġġa Immobile, jew se jilab jew weġġa bla disrispett lejn il-Lazjalità. Hemmhekk weġġa Milinkovic-Savic, jew weġġa Immobile. Min ħajlab? Aħna m'għandniex bankina. Granted, aħna m'għandniex bankina. Però aħna m'għandniex bankina ħares lejn Lazio. Dejjem l-istess daxxu. U hemmhekk għandu l-inkwiet Sarri, għax hu xeba jitlob biex iġibulu difensur, iġibulu attakkant, imma il-problema ta' Lotito li jgħidu li huwa naqax ħieħ. Ħansaqsek ħaġa ċomba qabel nagħmlu xi ħaġa li taf tinteressa lis-segwaċi. Huwa minnu li jista' jkun jekk Ibrahimovic, għax li kont nismaħħa fuq ir-radju sportiva, ġie jitkellem mhux ġurnalist imma xi semmih minn għalija dalgħodu, li jekk sa Diċembru pa ma jrkuprax jista' jikkunsidra li jirtira mill-futbol mill-għaw. Smajt xi ħaġa inti? Le. All right. Ara, jiena li naf ċert ħanitkellem dak illi bażikament għal Ibra u dak illi qed jgħidu miġew Milan. Ibra għandu jirkupra li Jannar. Issa,
jekkux mill-4 ta' Jannar, jekkux mit-8 ta' Jannar, u jekkux fl-aħħar ta' Jannar, dak irridu naraw. Da għandu 40 sena. Bħalma Illum importanti ħanejt xi ħaġa. Nixtieq nagħti l-awgurju, ovvjament, eżatt. Nixtieq nagħti l-awgurju ta' eluq snin l-numru 19 li supposta jirritorna kontra l-Juventus, il-grande Teo Hernandez illum għala 25 sena, importanti ngħidha. U għada għalla volja huwa plejer li ma jistemmix daqshekk, però għada għandu l-berde wkoll Rade Krunic li għala 30 jew 29 waħda minnhom 29 hekk mhux żball. Diġà, niftakru mal-Empoli. Ekku, kien mal-Empoli flimkien ma' Ben Nasser u ma' dawk il-plejers l-oħra bħal Mario Rui, daw kollha kienu mal-Empoli. Empoli kieku ma bijaw il-ħadd, Zielinski, kollha mal-Empoli daw ħisaj l-imbat minn Stromlem, minn Stromlaw, u l-lum Azlani għadhom kif ħaduh l-Inter ma' l-Empoli. Min? Vesino. Il-coach li kellhom u illum qiegħed mal-Lazio. Sarri l-ħabib ta' Melkim, selmulu. U l-ħabib tiegħi wkoll. Sarri? Il-coach favorit tiegħi dak. Żgur, għandek raġun. Xiktar toħna xaġa naħreġ out of subject for a change. Le, pero ifenni għedin u koll għal-kem għedin niddevjaw u koll għedin nwiġbu fl-istess ħin diversi segwaċi li għanna. Mela, nar is-sibt il-konfront se jkun immexxi minn Daniele Orsato, fil-waqt li fil-VAR se jkun hemm Daniele Ċiffi. Taħsbu li dawn huma l-aħjar għażliet li għamlu d-diżinjaturi? Ħajna nibdaw Mark din darba. Alright. Mark, Orsato referi u Ċiffi VAR. Taħseb li l-aħjar Ifimni, jiena kif qed kemm darba fil-rubrika li jkolli, ma danx inkun nixtieq nikkummenta fuq referees. L-ewwel ħaġa għax jekk nikkummenta fuq ir-referees l ma jidduru għax il-Juventus ħallelin. Allura mhux ħanħoss nikkomdu nikkummenta. Jiena jalla u minnu referi nhar fis-sitta jikkontrolla sorit in-nies, jekk ħaqhom il-Milan deċiżjoni arbitrali, isaffar favorihom, jekk ikun ħaqna aħna, isaffar favorina. Basta ma nerġax nara dik il-kummedja ta' għax dik ta' gravi minn ta' Montari, ċon bandu raġuni fuq ta' Montari, għax jina li tiegħu. Imma dak 10 snin ilu ma kienx hemm VAR. Immissa ġejna qwa issa bil-VAR. U sar żbalċar u l-tmexxija ta' referees qed tiġġustifika l-iżbal. Li huwa żbal tekniku. Dik li tinkwetani għax żbal jieħdu kulħadd. Darba tmur ix-xogħol, il-bambin biss qatt ma jieħu żbali. Imma mhux li ġustifika żball biex tattixtulek, għax dik l-espressjoni Maltija. Clayton? Jiena nemmen li Orsato huwa wieħed mill-ewwel referees preżenti, Kiffi jogħġobni ħafna. Kiffi huwa l-istess referi tad-derbi li jiena lija kien tajjeb ħafna. L-uniku ħaġa li nirrimarka lil Kiffi kontra l-Milan kienet meta prova ifotti Tonali meta tefa' dak il-ballun fil-ground. Kiffi għax ħaddem moħħu mhux bħal referi li kien hemm f'Roma Atalanta tgħidlix minn oġin żejt. X'għamel? Ħalla l-lob għaddej. Tonali ħaseb li għax wadda fil-ballun fil-ground, ir-referi kien ħajwaqqaf il-logħba. Però r-referi ħalla l-lob għaddej. Mar fuq Tonali wara qallu terġa' tagħmel għax nammonik. Kif huwa referi għadu żgħir, milux li bedak Ministers baġi sentejn ilu dan. Niftakar naħseb tiftakar biżejjed ton id-derbi li baħtulna ta' tkeċċijat Ibrahimovic, meta kif kien nirrab uffiċjal u daħal flok ir-referi għax weġġa. Tiftakar? Naħseb għandek. Mbagħad dak il-free kick ta' Eriksen biex niftehmu? Naħseb Daku. Daniele Kiffi. Għax ngħidlek il-verità qatt ma kont smajt bieħu bqajt niftakru. Kif huwa tajjeb ħafna jien joġobni immens fil-VAR naħseb u nimmaġina li ħankunu pożizzjonati tajjeb waqt li Orsato huwa referi tajjeb ħafna. Li kont se ngħid fuq li kienet jgħid Mark Pastazata għandu raġun tal-gowl tal-Juventus ta' Milik kontra Salernitana għax naħseb li qed jirreferi għalih. Għalih qed jirreferi huwa. Kellix dubju li tagħmel żball faħxi bħal dak diġà mhux aċċettabbli li tiġi jgħidlek imbagħad il-kamra
tal-VAR tgħidlek għax ma kenniex l-angolu fejn Andrea, jiġifieri ma kellekx, jiġifieri bil-mobile kelli u inti le. Diki, allura stazzjon televiżiv privat għandu. L-istess ħaġa f'Milan Spezia fej fil-bidu x'ismu mhux Rocchi fil-bidu qal illi r-referi Massa għamel sewwa. Meta mbagħad induna d-dannu li kien għamel il-Milan talab skuża lil Milan. U fuq di tal-VAR li qed issemmu intom għamet Ton, naf forsi mhux ħataqbel miegħi wara l-logħba ta' Inter Barcellona x'ħadd ikkummenta qal il-VAR qiegħda tgħin jew qed titfa' d-dinja tal-futbol f'pożizzjoni jar. Ma rridx niżvija, ma rridx nidħol fil-logħba tagħhom ta'. Deċiżjonijiet fejn. Għax ukoll ma kien hemm deċiżjonijiet mhux daqshekk u biex il-Madriljani ħarġu jiddefendu lil Katalani li nafu li ma jaraw xajn majn. Waħda mill-mirakli tal-2022 f'dinja li nixtiequ iktar paċi. Eżatt, fil-fatt il-ħarsa ta' Nzaghi minnhom. Ekku. Turik. Il-penalti jiena mhux għax għandi interess għax ta' kien kontra jew favor il-Milan, il-penalti kien ta' Dumfries u għax awtomatikament barra l ballun bidu tellef Miljan Sofati bir-ras seta' jiskorja l-gol tal-wed bujed, mhux qed ngħid li kien jispiċċa fix-xibka għax se talaqgħu u mhux qed ngħid li kien fil-lasta, però il-penalti kien penalti ċar. Biss il-VAR inħoss li rrid tinbidel. Diġà rajna li ħajkun hemm l-offside semi awtomatiku. Ejwa, Sija fit-tazza tad-dinja u anke fis-Serje A, għax is-Serje A huwa bażikament l-ewwel kampjonat li dawn l-affarijiet qed tiddaħħal. Li ħaġa tajba. Skur. U rrid ngħidlek xi ħaġa meta semmejt inti plejers ta' ċertu weta qed jiġu fil-kampjonat Taljan. Fakkartni f'xi ħaġa. U barra minn hekk jiena nemmen u nibqa' ngħidha li dak li jintqal fl-awdja tal-VAR irid jinfetaħ biex il-ground u min qed jara mid-dar jisma'. Naqbel miegħek. Nisma' ili ngħidha di from day one. Naqbel perfettament anki. Għax hawnhekk ħanniġi għal Antonello li meta qalu kien intelef l-awdjo ta' meta kien hemm lixxu ta' Pjanic fil-logħba intervju. Ekku. Allura dik l-aktar ħaġa trasparenti u jiena nemmen fir-rettezza. Jien ħanitkellem jien personali min jafni, jiġifieri ma daw l-affarijiet ma niċċajtax. Għal-kemm ta' bdejdu kolli għoret ħafna jisemmu l-inċident Orsato u mhux Orsato u ftit jiftakru li l-Inter dawru l-logħba u mbagħad tilfuha meta Spalletti jagħmel dik il-bidla Icardi Santon. Mela l-aħħar kummenti min-naħa tagħkom nixtieqkom tagħlqu b'messaġġ finali lill-partitari rispettivi tagħkom u finalment jekk tridu tgħidulna l-pronostiku tagħkom għal din is-sfida. Klejt inti bdint darba. Jiena qabel però waħda tal-aħħar għax qed jikkummenta u mhux sewwa li ma nsemmix, Justin Muscat illi huwa ħabib tiegħi supporter tal-Milan. Insellimlu wkoll il-Justin. Ej, għax qalli biex naqlalek naqra ngħidlek il-verità. F'ċett oħra. Justin semminna wkoll li Di Lorenzo kien mal-Empoli wkoll fakkarna fih. Barra minn hekk qed jgħidilna Orsato l-istatana. Bħala Milanisti aħna dejjem nibżgħu naqra mir-referi. Le, Justin ejja, Orsato qed mill-aqwa. Jiena l-aħħar kumment li ħanajt huwa fuq it-tim tiegħi huwa dak il-kumment li niftaħ bih f'kull video li kolli fuq il-YouTube. Darba nista' nolli leħni għax il-bieraħ ma stajtx ħabba li kelli tfarreq din illum għadhom imqajmin u allura ma tlifniex għax il-bieraħ lek ma stajtx għax tlifna barra lex kelli tfarreq din illum nista' ngħidha Forza Lotta vincerai non ti lasceremo mai ale Milan ale unkomplu kif konna. Forza Milan ejja ħan il-possib. Sorry Mark imma qed naħseb. Ovvja, tem tiegħek hu. Jiena fuq semmejt il-supporters Juventin nispjera illi f'dal ma doffi tisfir kull meta l-Juventus jaqbdu l-ballun. Nifhem li l-prestazzjonijiet mhumiex eċċellenti hemm mhux inhu dat tim favorit tagħna. Issa jista' jkollok 11 tiġiġ qed tilab. Issa l-Juventus żgur m'għandhom 11 tiġiġ għax naħseb on paper l-Inter u l-Juve għandhom l-aqwa ġixtimijiet. On paper qed nitkellem, mhux fil-ground, għax fil-ground l-affarijiet huma mod ieħor. Jiġifieri nissapportjaw it-tim u naħseb l-motto tagħna fejn u alla fejn m'għandux biss jintuża meta nilqu imma l-iktar meta l-mument ma jkunx daqstant sabiħ u naħseb li dat season u anke fit-tnejn preċedenti ma tantx naħseb kienu sbieħ.
Pronostiku tiegħi jien ngħid xi ħaġa tgħidli li l-logħba tispiċċa bid-draw, jew wieħed jew tnejn bit-tnejn. Il-Juventus x'inhu żgur ħeqlu gowl. Tanto ħola. M'għandix dubju sfin. Però nemmen li skurjaw f'xi wieħed ukoll. Jekk għax probabbli niskurjaw u mbagħad Allegri jagħmilhom kulħadd jinżel wara. Jiex fuq wara. U mbagħad f'xejn nerġgħu nistejqu. Jien għandi plejer f'moħħi li ħajskur. Wieħed. L-ikbar ħabbu xi kjeża u mhux se jilgħab moħħok fi kjeża. U għandna Di Marija barra, Jisku. L-uniku plejer, naħseb l-uniku plejer li nitfal flus fuq li jskuri kontra l-Juventus. Għal-minu supporter tal-mina supposta Ante Rebic. Kullu għaba skurja l-om l-Juventus. Għandu rekord maħħom li kull darba li lab skurja. Jiena nitfal flus li Rebic jiskurja. Eġa, għaf plejer li mussajibna, jina fjena, li għawu ġiru, nemmen li jidħol u jiskurja. Il-partitar Juventini żgur għandhom jagħmlu apoloġija lill-Arkadius Milik. Naħseb Milik mhux kombinazzjoni li kien mal-Ajax jilgħab mbagħad mar man Napoli, ma kienx ħażin, issa Ma nafx l-inġeri. għala neħħew, ħadni sissa ma nafx għala neħħew. U mal-Marsilja niftakru dam għamel ammont ta' goals inkredibbli. Issa Allegri ħaddem rasu l-bira li kellu xijieja u ma labux għax irrit jilabu s-sibt. S-sibt ġifiri ħan jilabu bla Di Marija l-bira kien hemm ġurnali minnhom rajt kellu paġelli ta' 9.5. Qatt ma rajt 9.5 il-ħadd. Forsi ma kienx ta' 9.5. Għajseġġeraw. Kienet xi ħaġa Juventina, xi paġna minn daw ta' Facebook Juventini biex tant nibda naraw insegwi. Daħal Melki meta segwi, il-Juventin daħal qed isegwi. Mela, salvi kol il-ġurnal l-għajna vera, grazzi lilkom kollha li lejla segwejti tal-kodja. L-aħħar ħaġa żgħira ma laj qabel taqta. Inti market qatt ma rajt ixħat li qala 9.5. Nista' ngħidlek li darba fl-istorja, storja ton, sorry ma rridx nofendik. L-uniku darba li qatt rajt 10 kienet Serginho fid-derbi ta' Santa Ġeja. L-uniku darba li rajt 10 kif? Kontrokampo. Lil Serginho Paolo Siljani li ktar fil-demanti patfu li kien hemm jagħti paġellek inqas Serginho 10. Niente da dire fenomenali. Sorry ma stax. Lebda offiża li. Ta' ma semmija Marko Wina ma stax. Mela, grazzi lil Allah ħares ma' Juventus. Grazzi lil Marko, grazzi lilkom. Grazzi lilkom. Grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huwa Business Maker, Kids Boutique Gym u The Bible. Mela, nkunkom ukoll malajr il-programm li se ikollna għal ġimgħa d-dieħla, il-Slimis, għada, anzi, is-sibt nirritorna jiena bl-analiżi tal-jum sa' Scuola Inter u mbagħad il-ħadd filgħodu wara l-Grand Prix tal-Ġappun nerġa' nirritorna l-analiżi tal-Italjan jista' jkun hemm Max Verstappen isir ċampion tad-dinja jista' jkun tajjeb ta' Red Bull Verstappen il-kampjonat nhar il-ħadd. It-tnejn mbagħad ikollna il-programm Mixon fejn nerġgħu naraw il-Clayton u l-Rankin bil-analiżi fil-logħba minn Juventus ikollna tal-analiżi tal-Premier u l-Arsenal Nawgurawlu. Merħba ġud. U għal Kristu kol, għax Kristu wara l-attivament ġdijt u kol. Jena ġa sellimt, ġonna ġa sellimt u t-tisbiru. Mela, inkomplu bil-programmi tagħna it-tlieta wara l-logħba ta' ħajfu Juventus match membri bl-analiżi tal-logħba li se nagħmluha f'Iżrael fil-waqt li l-erba' fuq l-istazzjoni uffiċjali tal-Italju titla l-analiżi ta' Clayton Zappin fuq il-logħba Milan kontra Chelsea. L-erba' bil-lejl fit-tmien
Jekk il-program issa inħedġukom biex importanti li nħedġu ukoll il-għaliex anke nibdew noħorġu direttament fuq YouTube ħalli l-erba bil-video ta' tlejtu zambi tal-erba Chelsea Milan hija kien għandhom il-lobela nerġa' ngħidilkom grazzi mill-ġdid tal-li segwejtu nagħmel appuntament jien magħkom għandna is-sibt tal-Sassuolo Botta u risposta ġu wassallilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.